Transport Malta se twieġeb għal mistoqsijiet ta' kjarifikazzjoni dwar is-servizz ta' trasport pubbliku sal-24 ta' Marzu. Dan miktub iswed fuq l-abjad fid-dokument ta' espressjoni t'interess għal provvista tas-servizz ta' trasport pubbliku. Minkejja dan qed jiġi rrapportat li McGill's, kumpanija Skoċċiża li tefet l-espressjoni ta' interess tagħha biex tipprovdi s-servizz ta' trasport, irtirat l-applikazzjoni tagħha għaliex skonti ma natax l-informazzjoni li talbet. Artiklu fil-Gazzetta The Sunday Herald qed jirrapporta li l-kap eżekuttiv ta' din il-kumpanija, Ralph Roberts, għalli bat ma' 30 mistoqsija fejn talab iktar informazzjoni u ħass li n-negozjati ma kinux se jsarfu f'suċċess. Sa dan it-tant il-membru parlamentari Ewropew Roberta Metsola ħatfet din l-okkażjoni biex tipprova tirbaħ punti politiċi. Metsola ħatfet l-okkażjoni biex tuża Twitter biex għal darb'oħra tipprova tħammeġ u tikkritika lil Malta u lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Dawk interessati biex joffru s-servizz ta' trasport pubbliku jistgħu jissottomettu l-applikazzjoni tagħhom sas-7 ta' April u l-mistoqsijiet tal-iktar informazzjoni sal-14 ta' Marzu.